Wara konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali, l-Ministeru tal-Finanzi ippreżenta l-Programm Nazzjonali ta' Riforma l-2015 lill-Kummissjoni Ewropea. Programm li jagħti stampa tal-istrateġiji nazzjonali u l-miżuri tal-Gvern brabta ma' rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal pajjiżna li tkun għamlet il-Kummissjoni Ewropea. Fl-istess ħin jindirizzaw koll aktar kwistjonijiet urġenti li skont il-Kummissjoni Ewropea jeħtieġu l-akbar attenzjoni u riformi. Id-dokument li jsir ta' kull sena juri wkoll stampa ċara tal-isforzi tal-Gvern biex jisostni tkabbir ekonomiku l-ħolqien tax-xogħol u biex jintlaħqu l-miri tal-Istrateġija Ewropea 2020. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna fisser kif il-programm se jiffoka fuq it-tisjieħ tas-sostenibilità tal-finanzi pubbliċi, it-tisjieħ ta' riżultati tas-suq tax-xogħol, l-iżgurar tal-effiċjenza fl-użu ta' riżorsi fl-oqsma tal-enerġija u trasport u t-titjib tal-ambjent tan-negozju f'Malta. Il-Ministru Scicluna temm jgħid li jekk kif dan il-Gvern daħal fit-tielet sena tiegħu qed iħossu nkoraġġut mir-riżultati ekonomiċi u finanzjarji li jinkisbu. Għalhekk huwa fiduċjuż aktar minn qatt qabel li l-miri ambizzjużi tiegħu jistgħu jintlaħqu.